Nies boloħ, xjuħ, matubin, mifluġin, immankati. Dan huwa fost il-kliem meqjus dispregjattiv li jinsabu fil-liġijiet Maltin. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali u għall-Anzjani issuġġerixxa li dawn jitneħħew għaliex juru disprezz. Żied jgħid li Malta ffirmat il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda dwar persuni b'diżabilità u fil-fatt dan it-tip ta' kliem meqjus dispregjattiv tneħħa mill-liġi ċivili imma mhux dik kriminali. Naħseb li għas-seklu 21 u għażmien li nisabu fih irridu nitkellmu l-affarijiet kif verament huma, ġifieri persuni b'diżabilità, persuni b'abilitajiet diversi, persuni bi problemi ta' saħħa mentali, l-anzjanità u mhux dak il-kliem dispregjattiv li għadu jidher fil-kodiċi kriminali tagħna. Barra minn hekk ġie suġġerit lill-Kummissjoni għar-Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja li jiġi rivedut il-kunċett ta' x'inhu ġenn. Dan għaliex ċertifikat psikjatriku jista' jiddikjara persuna li għandha nuqqas ta' kapaċità mentali temporanja jew permanenti u mhux li tkun miġnuna. Il-kunċett tal-insanità kif miġbut fil-kodiċi kriminali tagħna għandu bżonn allura diskussjoni u reviżjoni biex jiġi aħjar rifless x'inhu huma l-ħsibijiet moderni dwar iċ-ċertifikazzjoni tan-nies. Jiġifieri illi aħna m'għadniex nitkellmu fuq il-ġenn u nitfgħu il-label u nħalluha hemm imma nitkellmu fuq kapaċità nuqqas ta' kapaċità mentali jew kapaċità mentali differenti għal sitwazzjoni differenti u minn hemm nimxu l qudiem għar-rigward ta' kif għandu inħarsu u niddefendu id-drittijiet tal-persuni vulnerabbli. Dr. Kakija wera t-tama tiegħu li s-soċjetà u l-liġijiet iħarsu lejn is-suġġett b'mod modern u jarfu l-ħiliet ta' dawn il-persuni vulnerabbli u jingħataw l-għajnuna meħtieġa minflok jittieħdu id-deċiżjonijiet għalihom.